Isma, se narak Encounter? Intajba grazzi u inti? Ajma kif qed sew, se narak Encounter? Encounter. Encounter, li qed norganizzaw MCYN. Sewwa. Festival għaż-żgħażagħ u għall-gruppi kollha. Ħajkun hemm camping, workshops, talb, mużika. Ikel ħajkun hemm. Tej mhux ħaħaluk bil-ġuħ ja ħasra. Meta? Mill-ġimgħa 24 ta' Novembru sa 26 ta' Novembru. Naħsibha ħajkolla ħallik tax. Taħsibha. Iva, naħsibha. Għadi kif tagħmel. Il-mamma mija. Għajdila. Għetlek l-sessir il-Malta Aviation Museum. Hemm xi link miflok toqgħod ċempilli. Hemm social sta ta' Malta Catholic Youth Network jew nkella fil-website mcyn.org/encounter. Buli, issa vera ħallik ta' ċaw. Ġejja, taġa xi semmi l-iktar Encounter. Mela hemm se tkun ukoll. Hemm ħankun. U inti? Il-ħamis 16 ta' Novembru nilqakom għal qudiesa tal-lum li qed issir mill-Konkatedral ta' San Ġwan feluq il-75 sena mitwaqqif tal-iskola ta' San Albert il-Kbir fil-Belt Valletta. Jiċċelebra din il-qudiesa l-Arċisqof Ċarls Scicluna bis-sem tal-istudenti u l-impjegati ta' din l-iskola.
Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Eżis tfalu studenti, natikom merħba fil-Konkatedral ta' San Ġwan, din il-Knisja sabiħa li bnew il-Kavallieri ta' Malta u issa qiegħda fidejn l-isqof imma nieħdu ħsieba kemm il-Knisja kif ukoll l-Istat. Din hija Knisja speċjali li nieħdu ħsieba propju il-kol kemm aħna l-Maltin u l-Lawċin. U nilqakom hawnhekk din il-Knisja sabiħa ħafna il-qudiem meta ikolkom ċans anke blajnuna tat-teachers tagħkom tkunu tistgħu iżuru din il-Knisja, taraw iż-żewġ pitturi kbar ta' Caravaggio, pittur famuż li għandna hawnhekk, imma wkoll imdawrin bil-pittura sabiħa ta' Mattia Preti. Aħna qegħdin nagħmlu l-festa tal-patrun tal-kolleġġ tagħkom San Albert il-Kbir, St. Albert the Great, għax intom hekk isimkom St. Albert the Great College. Imma wkoll qed nifirħu għax għalaqtu 75 sena, 75, mhux sena jew tnejn. U se nitlob ħafna likom għall-istaff, għat-teachers, għall-mexxija kollha ta' dan il-kulleġġ. Issa San George Preka għaddis Malti li popju tagħmmet fil-parroċċja ta' San Domingo jew ta' Porto Salvo l-Belt. Kellu din it-talba sabiħa se ngħiduha flimkien ngħiduha warajja fil-biru tal-Qudiesa. Grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla. Ngħiduha flimkien, grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla indawwat lill-isqof Sant Albert u għamiltu tassew kbir għax bik għaraf il-aqqa tajjeb flimkien l-erf tad-dinja mal-fidi mqazza. Għamel li nħadmu sewwa t-talim li utana biex l-erf tad-dinja aktar ma jikber f'kull fera tiegħu, aktar jgħinna narfuk u nħobbuk. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Issa nisimgħu b'attenzjoni kemm nistgħu il-kelma ta' Alla. Qari mill-ktieb tal-erf. Fl-erf hemm spiritu intelligenti, qaddis, waħdini, ta' ħafna għamliet, fin u attiv, jinfet fil-font u teba m'hemmx fih, ċar u ebda ħsara ma tista' għalih. Iħobb il-ġid u misnun sewwa, xejn ma jżommu u l-ġid jagħmel. Iħobb il-bniedem, sod u żgur blankwiet. Kollox jista' u fuq kollox jassess u fl-erwieħ kollha jidħol, imqar f'dawk intelligenti, safja u fini sewwa. Għax l-erf jitħarrek aktar minn kull ħaġa oħra li titħarrek. Minħabba s-safa tiegħu jidħol f'kollox u jinfirex ma' kull imkien. U bħal daħna ħafifa tas-seta ta' Alla, nixxija safja tal-glorja, ta' dak li jista' kollox. Għalhekk xejn imdennes ma jidħol fih, u raġġ ta' dawl ta' dejjem, mera bla teba tas-seta ħaddiema ta' Alla u xbija ta' tiba tiegħu. Għalkemm hu waħdu kollox jista', jibqa' dak li hu fih innifsu u jġedded kollox, minn żmien għal żmien, jidħol ferwieħ qaddisa u jagħmilhom ħbieb ta' Alla u profeti. Xejn ma jħobb Alla jekk mhux dak li jgħix mal-erf. Għax l-erf jiddi aktar mix-xemx u aqwa minn kull ġema tal-kwiekeb. Imxebbaħ mad-dawl u isbaħ minnu. Wara dawl il-jum jiġi dlam il-lejl, imma l-erf l-ebda ħażen ma jistalih. Jinfirex minn tarf sa tarf tal-art bil-qawwa u jmexxi kollox bil-ħlewwa.
il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Għal dejjem mulej il-kelma tiegħek. Flimkien. Għal dejjem mulej il-kelma tiegħek. Għal dejjem mulej il-kelma tiegħek. I waqfa fis-sod fis-smewiet. Min nissel għal nissel il-fedeltà tiegħek. Fuq l-art waqqafta u żammet fis-sod. Flimkien. Għal dejjem mulej il-kelma tiegħek. B'digriti tiegħek għadhom sħaħ sal-lum. Għal kollox hu għal qadi tiegħek, it-tifsir ta' kentek jagħti d-dawl. Ifiem lil min ma jafx, flimkien, għal dejjem mulej il-kelma tiegħek. Ħajjiddu wiċċek fuq il-qaddej tiegħek. Għallimni l-kmandamenti tiegħek. Ħanibqa' ħaj biex infaħrek. Ikunu id-digriti tiegħek l-għajnuna tiegħi. Flimkien, għal dejjem mulej il-kelma tiegħek. Jina Dilja, intom il-frijej, jgħid il-mulej. Min jibqa' fija u jiena fih, dan jagħmel ħafna frott. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien il-Fariżej staqsew lil Ġesu meta kienet se tiġi s-saltna ta' Alla. U hu weġibhom, is-saltna ta' Alla ma tiġix b'sinjali li jidhru. Lanqas ħadd mhu se jgħid arawha hawn jew hemm. Għax araw is-saltna ta' Alla fostkom qiegħda. Lid-dixxipli tiegħu qalilhom qatt jiġi żmien meta tkunu tixtiequ taraw jum wieħed minn żmien bin il-bniedem u ma tarawhx. U jgħidulkom arawh hawn hu jew arawh hemm hu. Tmorrux, tiġrux warahom. Għax bħalma berqa tleħħ u tiddi minn tarf għal ieħor tas-sema, hekk jidher bin il-bniedem nar il-jum tiegħu. Iżda qabel xejn hu għandu jbagħti ħafna minn dan in-nisel u jkun miċħud minnu. Il-kelma tal-mulej. Is-saltna ta' Alla ma tiġix b'sinjali li jidhru. Xi tfisser din il-kelma ta' Ġesu li għadu kemm qralna patriaron. Meta inti qed tfittex is-saltna ta' Alla, toqgħod tfittex affarijiet kbar ħafna li jidhru. L-ewwel
fittex jekk fil-qalb tiegħek għandekx il-paċi. Jekk tkun inkwetat, allura m'għandniex paċi l-aħwa. Jew jekk jien irrabjat, jew jien qed ngħira l xi ħadd, jew miġġielet jew miġġielda ma' xi ħadd. Is-saltna tal-Alla imma hija is-saltna tal-paċi, tal-għaqda u tal-imħabba. Jiena nawguralkom ħafna li l-esperjenza tagħkom dan il-kulleġġ iddedikat lis San Albertu l-Kbir tkun esperjenza li tallimkom idduqu tassew il-paċi bejnietkom u b'mod speċjali fil-qalb tagħkom. Allura m'hemmx għalfejn ngħidilkom ħobbu lil xulxin, għadru lil xulxin. Irrispettaw ħafna lil xulxin kemm is-superjuri, l-istaff, it-teachers tagħkom imma anke lil xulxin. U nippruvaw nilqgħu lil kulħadd u kif inhu. Imma nitolbuh dejjem biex jiltaqa' ma' Ġesu. It-talba li nagħmel fuqkom u għalikom hija li intom waqt li qegħdin tikbru fl-edukazzjoni tagħkom dan il-kulleġġ tiltaqgħu ma' Ġesu. Ġesu li triq il-verità u l-ħajja. San Albert il-Kbir kien patri Dominikan li mbagħad il-Papa għamlu isqof. Kien bniedem ta' erf kbir, kien japprezza ħafna ix-xjenza kif kienet magħrufa dak fi żmienu. Waqgħet it-tarif u l-erf tal-bniedem mal-imħabba lejn Alla. Dan ukoll l-awgurju li nagħmel lil kull wieħed u waħda minna. Għax hawn min jgħidlek u ifhimni dan li ta' Ġesu u tal-Vanġelu kollox ħrejjef ħela ta' żmien. San Albert il-Kbir jallimna li l-erf tal-bniedem huwa importanti. Imma daqshekk ieħor importanti li aħna nikbru fl-imħabba lejn Alla u lejn xulxin. Issa nqumu bil-wifqa u wħud minnkom fisibna l-koll se jagħtuna it-talbiet tal-ġemgħa. Jekk qalulkom tibqgħu bil-qiegħda mhux billi qalilkom isqofu qogħdu bil-qiegħda x'inkella nħawdu, tajjeb? Nitolbuk Mulej, dawwar lill-adulti biex qatt ma jinsew li aħna wkoll aħwa u flimkien jaħdmu għal paċi. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu Mulej, birek lill-komunità tagħna, ejna naraw f'ta' madwarna u bidejn miftuħa nilqgħu lil kulħadd. Kun inti ċ-ċentru ta' kull ma nagħmlu, nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għall-Knisja. Ejna nifhmu li aħna parti importanti minn din il-komunità u li l-koll għandna x'nofru. Ejna Mulej biex inkunu dawl għall-oħrajn, nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej sabiex tibqa' tbierek u tindokra lill-komunità tal-kulleġġ tagħna. Kif għamilt matul dawn il-75 sena bnies li żeraw fiha valuri, imħabba, passjoni u dedikazzjoni. Ilqa' fi ħdanek lill-studenti u staff li ħallew din id-dinja. U żomm idejk fuq dawk kollha li din il-komunità qatt għandha post speċjali f'qalbhom. Kun id-dawl li turina triq sabiex fl-istudenti tagħna dejjem nilmħu lilek. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej tilqa' talb tagħna bl-interċessjoni ta' San Albertu l-Kbir u tbierek lilna u l-familji kollha tagħna bi Kristu Sidna. Sacrificio da salib,
Tolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares biħnina nitolbuk mulej lejn l-offerti li għamilnielek biex f'din il-festa ta' Sant Albert naqilgħu tiba qaddisa l-frott tal-passjoni ta' ibnek Sidna li aħna qegħdin inġeddu f'dan il-misteru bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Għaliex fil-providenza tiegħek intażilt lil Sant Albert bħala ħabib tal-erf tiegħek sabiex ifittex lilek il-ħalli ewlieni f'kull ċirkustanza tal-ħajja. Wasab li inti mimli bitjubija eterna l-aktar sabiħ fost dak kollu li jeżisti. Hekk kif uħabbeb it-tarif tal-bniedem mal-fidi divina fit-tiftix bla qiegħda l-verità u ħadem għall-għaqda fost il-popli u fittex il-paċi bis-saħħa tiegħu kollha. Sant Albert għadu l-Ewkaristija qaddisa u xerret imħabba b'devozzjoni lejn mibnek li sar bniedem. Għalhekk mal-kori tal-anġli u l-ġemma tal-qaddisin intennu l-innu tat-tifir tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġaratti l-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti l-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li xxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton, mal-Isfijiet George u Pawlu qegħdin jassistuni u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apposti ma' San Dominku, ma' Sant Albert il-Kbir u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-iben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek.
Ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna palma naħfru lil minnu ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jint trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni miħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħniena tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejħa.
nitolbu. Nitolbuk mulej biex kif tqawwina bi Kristu l-ħobbs ta' ħajtana, hekk ukoll tallimna bi Kristu li mgħallem tagħna. Ħalli fil-festa ta' Sant Albert il-Kbir nitgħallmu l-verità tiegħek u nuruha fl-emil tagħna bl-imħabba bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Wasanna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Xikluna. Qabel intemmu din ix-xandira nħeġġukom biex min jixtieq jagħti donazzjoni lil-Kċina ta' Marta, proġett tal-Knisja li jgħin ma' 350 persuna fil-ġimgħa biex ikollhom ikla bnina kuljum, jista' jidħol fuq il-website loop.mt. Grazzi tal-inqattu magħna. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.